din irid ikun hemm ċertu armonija bejn in-naħla Maltija, il-beekeeper u l-ambjent. Naħseb dawn huma tliet ħoloq illi huma importanti immens flimkien. Diġà rajna l-ekoloġija u n-naħla, issa kif fejn jidħol il-naħħal. Il-beekeeper Malti li jżomm li jkollu naħal kwiet jista' jmaniġġjah. Jiġib bil-Malti naħal isfar. Ħafna ħajkun kuntent. Imma l-esperjenza uriet li mhuwiex adattata għal Malta. Allura qegħdin ngħidu isma' mela ħanaħdu fuq in-naħal Malti. L-ġid tagħna stess għaliex għax in-naħal Malti huwa superjuri fl-ambjent Malti rridu naċċettaw. Naf x'inhu jsir, mhux qrajt x'qal dak jew x'qalet ieħor bil-fatti u billi kont nagħlem ix-xjenza jiena x-xjenza qiegħda fija u x-xjenza titkellem fuq fatti, mhux x'naħseb jien